Fix-xahar sinonimu ma' xiri bl-iskontijiet minħabba l-Black Friday, il-Kamra Negozji Żaru Medji nediet pjattaforma ġdida online li tiġbor firxa wiesa ta' negozji lokali f'post wieħed li diġà bdew joffru l-iskontijiet marbuta ma' din il-ġurnata. Dan is-sit elettroniku blackfridaymalta.eu diġà qed jagħti viżibilità lil 200 kumpanija u negozju fis-suq lokali u dawk li jixtiequ jżidu s-servizzi u l-iskontijiet tagħhom jistgħu joħolqu profil minn fuq il-pjattaforma stess. Kull ma jrid isir biex wieħed jidħol u jpoġġi l-offerti tiegħu, jpoġġi r-riklami tiegħu, din tista' ssir free of charge, jikkrea r-riklami tiegħu u jista' jagħmilha hu mill-kumdità ta' fejn jixtieq, jagħmel account bħalma nagħmlu biex nitlu f'websites oħrajn u jtellaq ir-riklam tiegħu. Is-servizzi offruti minn negozji li diġà jinsabu fuq din il-pjattaforma huma diversi, minn servizzi ta' manutenzjoni għal dawk tas-saħħa u żbuħija, korsijiet online u tagħmir li jaħdem bl-elettriku. Il-President tal-Kamra Negozji Żaru Medji Paula Bela qal li dan huwa żmien ideali għan negozji f'Malta u Fgħawdex biex wara l-budget u qabel il-miliet jesperjenzaw żieda fil-bejħ. Il-feel good factor li għandha n-nies hemm barra tawgura tajjeb għal din il-Black Friday. Inti hemm barra il-feel good factor. In-nies bekk ovvjament ħarġna minn budget f'Ottubru, issa tħallna bil-Black Friday u ħajkonna il-Christmas ukoll. Allura imma din Novembru dejjem kien shoulder month għal-negozji tagħna u għall-kumpaniji kollha anke estendejna għall-kumpaniji li offru da servizz u aħna nisperaw li dil-ġurnata anka tul Novembru tkun ta' suċċess. Il-Ministru għall-Ekonomija Silvio Xkembri jinnota li din il-pjattaforma qed tiġbor lin negozji lokali f'post wieħed biex in-nies mill-kumdità ta' darhom ikunu jistgħu jaċċessaw is-servizzi u jixtru dak li jkollhom bżonn. Huwa kellu messaġġ ta' kuraġġ għan-negozji u appella lin-nies biex jagħmlu x-xiri tagħhom mis-suq lokali.